Grazzi għal ftehim bejn l-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi u Nature Trust se jkun hemm immaniġġjar responsabbli ta' Wiet il-Qlejja magħrufa aħjar bħala Chadwick Lakes. Matul dawn l-aħħar sentejn l-Aġenzija għall-Enerġija u l-Ilma tinsab għaddejja bl-implementazzjoni ta' proġett ta' riġenerazzjoni u riabilitazzjoni ta' dan il-wiet u permezz ta' fondi Ewropej. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma, Manuel Sapiano, spjega kif dan il-proġett qed jimxi taħt il-gwida tal-Għaqda Ambjentalista Nature Trust. Il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia semma kif żoni protetti maniġġjati b'mod effettiv huma għodda għas-salvagwardja tal-ambjent tagħna u l-konservazzjoni tar-riżorsi naturali. Qegħdin naraw ukoll li era jkollha enforcement neċessarju f'din iż-żona ta' konservazzjoni biex bekk nevitaw off-roading jew inkella tħawil jew tluq ta' speċi invażivi li jistgħu jfixklu l-ispeċi endemiċi li hawn hawnhekk. Allura ħankomplu naħdmu biex dan is-settur nkomplu nkattruh u nadduh lura lill-poplu Malti kif jixraq. Il-Ministru tal-Enerġija u l-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli leqgħet dan il-ftehim u semmit kif dan huwa eżempju ċar ta' kif nippreservaw l-ambjent naturali. Wiet bħal dan jista' joffri numru ta' affarijiet. Qed jara li konna ħażniet tal-ilma li ġew mikxufa wkoll il-qoħ tas-seklu 19, qegħdin naraw li noffru spazju għal familji biex jiġu hawnhekk, preferibilment jiġu bit-tfal magħhom għaliex post bħal dan jista' joffri edukazzjoni lit-tfal tagħna first hand dwar l-ambjent naturali li jeżisti f'dan il-pajjiż. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo so pardiżiet jgħid li dan hu eżempju ħaj ta' kif il-fondi Ewropej jistgħu jagħtu kwalità tal-ħajja aħjar. Il-proġett ta' riabilitazzjoni tal-Wiet il-Qlejja huwa proġett kofinanzjat fondi tal-Unjoni Ewropea fis-somma ta' madwar 5 miljun euro, illi dan il-proġett qed jilħaq miri ambjentali, miri li permezz tiegħu qegħdin nieħdu ħsieb spazju miftuħ li għal ħafna snin kien tħalla mitluq.